Dawn is-60 miljun bażikament intefqu biex l-armata tkun tista' ssaħħaħ il-kapaċitajiet tagħha fuq tagħmir li huwa strateġiku. Pereżempju, bdejna bil-proġett fl-2007 biex għamilna sistema ta' komunikazzjoni integrata, komplejna billi mbagħad wara xtrajna 4 patrol boats għall-Iskwadra Marittima, mbagħad xtrajna 2 ajruplani għall-forza tal-ajru tagħna, 2 ajruplani ta' tip King Air, li wieħed minnhom ġie kummissjonat dis-sena, kif ukoll issa bdejna nagħmlu xi tagħmir ta' infrastruttura. Issa qegħdin fi proċess biex nibdlu l-flotta tal-helikopters tagħna. Ta' helikopters iktar moderni, helikopters li għandhom kapaċitajiet ikbar biex ovvjament jilħqu l-bżonnijiet li għandna issa u fil-futur previst. Dan il-proċess tal-helikopters beda issa għadu kif spiċċat għala it-tender u qegħdin fil-proċess tal-evalwazzjoni. L-investiment li sar fl-Iskwadra Marittima kien kruċjali sabiex f'dawn l-aħħar 10 snin il-flotta ġiet pari passo ma' żminijiet u l-ħtiġijiet tal-lum. Dan l-investiment ukoll qed jgħin sabiex is-soldat tagħna ikollu output iktar professjonali u jagħti xogħol b'iktar metikooloġità.